Iffirmat ftehim bejn l-Aġenzija għall-Irkupru tar-Riżorsi u r-Riċiklaġġ u joint venture mill-industrija sabiex tibda l-ħidma fuq l-implementazzjoni tal-iskema tal-irkupru tal-flixkien tal-plastik. L-iskema hi maħsuba li tibda tidħol fis-seħħ bħal daż-żmien sena u li għaliha l-privat se jinvesti mal-10 miljun euro. Il-ftehim ġie ffirmat f'Kastilja mill-Inġinier Mark Muscat mill-Aġenzija u minn Pier Fava f'isem l-Industrija fil-preżenza tal-Prim Ministru Joseph Muscat u l-Ministru għall-Ambjent José Herrera. Il-Prim Ministru spjega kif fis-sena f'pajjiżna jiġu ġenerati 4,000 tunnellata ta' flixkien tal-plastik jew madwar 200 miljun kontenitur. Qal li llum wieħed minn kull erbat iflixkien biss qegħdin jinġabru. Sal-lum wieħed minn kull erba' ninġbruh, tlieta minn kull erba' jispiċċaw jew fil-misbla jew fil-baħar, irridu naslu f'sitwazzjoni li niġbru tlieta minn kull erba' u jkun wieħed biss mill-flixkien illi jibqa' biex ngħidu hekk unaccounted for. Nittamaw naslu għal 100% ma rridu nkunu wkoll realistiċi f'dan ir-rigward. Il-Prim Ministru nnota kif is-sistema tal-irkupru tal-flixkien tfisser li x-xarbiet fil-flixkien tal-plastik se jiżdiedu b'10 ċenteżmi. Flus lil konsumatur jieħu lura la darba jirritorna l-flixkun. 10 cents huwa dak l-ammont li huwa meqjus ekonomikament bħala mhuwiex qoli daqstant li jitfa' pis u jagħti l-inkoraġġiment lil dak li jkun illi iżomm l-affarijiet il-flixkien id-dar u mbagħad darba kull 3 ijiem, darba kull ġimgħa, darba kull ġimagħtejn skont kemm jikkonsma dik il-persuna tmur il-ħanut tieħu l-basket miegħek titfa' il-flixkien lura u jingħatalek il-voucher u inti tingħata l-flus lura li tkun infaq. Dr. Muscat għamel referenza għat-tnedija tal-iskema tal-ġbir tal-iskart organiku u qal li minkejja x-xettiġiżmu ta' bosta f'sitt ġimgħat biss inġabru 3,000 tunnellata ta' skart organiku li hu l-istess ammont li nġabar f'sena sħiħa fl-2017. Tenna li dan il-pass se jagħmel differenza kbira fil-miżbliet tagħna u ma nistgħux ma nagħmlu xejn. Fil-fatt innota li Malta hi l-iktar pajjiż fl-Unjoni Ewropea li jarmi fl-landfills u saħaq li dan mhuwiex aċċettabbli. Il-Ministru għall-Ambjent José Herrera tenna kif pajjiżna jeħtieġ qabża fil-kwalità ambjentali biex il-plastik ma jispiċċax fil-landfills, fil-widien jew fl-ibħra imma jinġabar bi skema organizzata li minnu pajjiżna jista' jgawdi anke finanzjarjament. Eventwalment nixtiequ li mhux biss nkunu nistgħu nesportaw din materja prima biqlih, imma nattiraw ukoll investiment f'Malta biex ikun jista' jerġa' jipproduċi materja prima minn dawn il-kontenituri li nkunu ġbarna. X'dan ħajkunu notfa issa, ħajkunu ġew separati at source u allura jkunu jistgħu jiġu riċiklati. Min-naħa tiegħu is-Sur Pier Fava, rappreżentant tal-joint venture, spjega kif l-industrija qed timpenja ruħha f'din l-inizjattiva li jimmirata biex ittejjeb l-istat ta' pajjiżna. U tenna li minkejja li hemm ħafna ħidma x'issir, jinsabu fiduċjużi li se jaslu. L-industrija kollha ġifiet ngħid il-produtturi, qed ngħid l-importaturi u r-retailers ħassew il-bżonn li bħala corporate social responsibility u bħala producer responsibility aħna din noħduha f'idejna. Ġifier mhux qed nagħmluha għall-profitt, qed nagħmluha biex insommu low cost possibbli kemm għall-industrija u anke għall-konsumatur u hija ħaġa tajba għax inti qed tara li dak li titfa' fuq is-suq tara li verament jiġi miġburu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.